Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Inselmilkom u nilqakom għal episodju 16. Passoltu xi tarif dwar episodju 15. L-aħbar tal-wasla tal-flotta Franċiża qalet taħwida sħiħa fil-gżira. Ħadd ma jaf fejn kien, la l-Grammastru, la l-Kavallieri u lanqas il-Maltin. Inqala tixwix u gideb kemm fuq il-Kavallieri kif ukoll fuq il-Franċiżi. Il-kommendatur Bozeredon ġie mitfuħ il-ħabs ta' Sant'Elmu, mixli bitradiment li kien imsieħeb mal-Franċiżi. Il-Grammastru ma kienx jaf fejn ser jagħti rasu. Ma kellux biex jiddefendi l-gżira kontra l-armata Franċiża, aħseb wara kemm joħodha magħha. Għalhekk, it-triq waħdanija li seta' jieħu kienet li jara jistax isir xi ftehim ma' Napoljun. Għal din il-biċċa tax-xogħol, il-Prinċep Camillo Doran derlu illi ma kienx hemm min jinqala għaliha daqs il-kommendatur Bozeredon, ħompex reġa' lura minn kelmtu u bla telf ta' żmien ħareġ lil Bozeredon mill-ħabs bil-ħsieb illi jibgħatu għand Napoljun u jitolbu biex jara jistax iseħħ dan il-ftehim. Meta ħareġ mill-ħabs, is-Sinjura Bettina ridet tkun hi li tmur tiġbru minn Sant'Elmu. Fit-triqta iltaqat ma' George Barbara, Ħuċensu. Dan mal-ratu mill-ewwel ħassiba ħażin għaliex fakkara fil-ġraja ta' fuq il-feluka Griega fejn ratu jindies ma' xi fizzjali Ingliżi. Bozeredon abbat wieħed mill-mixtrija tiegħu isusu wara George, illi dan ma damx wis ma kixef illi George Barbara kien ġej u sejjer fuq feluka Griega illi kienet marbuta taħt il-ġigant. Tajt George Barbara din id-darba isaħlu jaħlisa minn taħt id-dwiefer tas-Sinjura Bettina. Nara. Il-baħrin tal-feluka Griega marbuta mal-moll ta' taħt il-ġigant kienu edewa tal-Maltin. Dawk il-baħrin Gregi huma spjoni l-aħwa! Spjoni! Bdew ixandru mat-toroq ix-xewwiexa ta' Bozeredon. Dawk ġewwaw biex jilabuna! Mela x'għamlu? Ġewwaw biex jilabuna dawk! Żiedu oħrajn biex isaħħnu l-kotra. Ma tagħna tgħaddi! Għax nitħallsu l-aħwa! Nitħallsu bidejna stess! Issa nħallukom tilabuna! Għax wixkom jibqa' ora ma ġejjin għalilkom! Ja abda Gregi spjoni! Spjoni! Il-poplu kif kien mifxul imwerwer u mimli biex nijat koroħ. Malli webluħ bla dewwa tiegħu għadab u bla ma qis xejn ħalef li jitħallas bideħ. F'qasir żmien minn triq tal-ganċ, minn dik ta' wara l-palazz u minn toroq oħrajn bdew nażlin lejn ix-xatt lejjaq tal-bisa. Irġiel bl-araj, banafolji u little forka, boloħu xallugin mmexxija mill-mixtrija tal-edewwa tal-ordni. Niżlu ishom efieret jgħidu bħanġra lit-tarrax, jidaw u jaħilfu għal-Griegi, iferfru jdejhom u jxejru oħtra u stanek ħarġu mill-bib tax-xatt. Bħalma wieħed jgħaddi minn taħt ħnejja u ġrew għal fuq il-ġigant b'telfa ta' ġen. Għajmu pandimonju blajjatu l-ħsejjes tagħhom min tella fuq il-post tal-beħ, min xabbat mal-istatwa ta' Nettunu, min iddendel mal-bib tal-Knisja tal-Is u min qabat mal-ħadid tat-twieqi. Kulħadd iferfer ideħ lejn il-feluka Griega li kienet marbuta għamtejn il-barra mill-moll. Min jidajla, min jisħeta u min jeddida. Għal fuq il-ġigant l-aħwa! Kulħadd għal fuq il-ġigant! Għal fuq il-ġigant! Għedha l-feluka Griega! Għal fuq il-ġigant! Spjoni!
il-ftit baħarin Gregi li kienu sajmin minn dak li kien qiegħed isir telaw fuq il-gverta biex jaraw x'ġara. Dun xejjatu l-aħwa, qed tisimgħu bħali l-aħwa. Dan minn fuq l-art ġej, minn fuq l-art. Għala ċirawixxa minn dera, ħajja nitila fuq il-gverta naraw x'inhu jsir. Stanna! Qed tħossu bħali. Dimitri, int qed tħoss xi ħaġa, Qed tħoss, Konstantin. Il-feluka qed titħarrek. Tajt nħallu ċimi? Nħallu ċimi. Kif jista' jkun? Lanqas qatt ma ġra dejn li nħallu ċimi. Emxu fuq il-gverta naraw x'ġara. Malli rawhom li mxewxin tagħhom sfiċċa. Xi 4 feret qabdu ċimi mill-irbit ta' fuq il-moll u ġibdu il-feluka lejn l-art. Tinsab ftit il-barra? Tajt niġbduha? Xi żewġ qomiet, niġbduha, l-aħwa, niġbduha. Kollha ċimi minn mal-moll, kulħadd jiġi jagħti daqqatit issa, x'ngħidin flimkien. Issa! Ġak biżejjed! Erġgħu rattu ċimi! Kulħadd abbord! U minnu fih qabda xewwiexa minn tlufa f'sakra ta' illa qabżu fuqha bħal il-pub feroċi. Nxtaħtu fuq il-Griegi qatta bla ħabel. Ġera id-dem. Sar il-qtil. U sfat ħerba li tkaxkax. Ftit wara kif il-Grammastru kien imdawwar bil-kbarat tiegħu qishom irjus maqtuha. F'daqqa waħda daħal ħdejhom paċ imħerwel bil-biża' kellu nifsu jilħeġ u bil-kamsa ta' jlissan il-kelmiet. Altezza, il-poplu, il-veġara, il-ċinu. Staqsa il-prinċep Daran. Il-poplu il-poplu. Qiegħed jiġri d-dem. Ħabtu għal-bastiment Grek u qatlu 12 il-bahri. Temtem il-paċ. Qatlu 12 il-roħ. Mela kbira l-biċċa. Hompex, tkexkex. Jekk kien għadu jaħsiba jibaċ lil-Bozredan jitkellem għalih ma' Napoleon. Dik il-bxara ġalitu jiddeċiedi minnu fih. U dik ix-xnieqa rrieqa li ġibdet il-illa fuq il-feluka taffiet il-mibeda ta' dama ambizzjuża u swiet lill-kommendatur faċċol biex jidher quddiem Napoleon fisem il-Grammastru. Kommendatur Bozredan, itħal. Altezza, dana kif sibtruħ il-ħabsien, fuq iħjena mixli, ha? Daqsek fuq dak il-li ġera, kommendatur. Inwedek illi ma tinsab mixli fuq xejn. Kien żball min-naħa tal-kaptan. L-ordni kienet illi ġibuk hawn qudiemi. Iżda hu fehem mod ieħor ma jien ħallik minn dak illi ġaratlek u nitkellmu fuq ħwejjeġ aktar taħtieġa għalina. Ismani, għadda minn għala widnija li jint għandek il-lala mal-ġeneral Bonaparte. Kif inidin il-lala ma' Napoleon? Mela xilja ta' traditur lejn l-altezza tiegħek, għada hemm ix-xilja. La, xejn minn dan li qiegħed taħseb, anzi bil-maqlub. Kif fisser ruħek, altezza, jiena naħliflek illi minn dan li qiegħed tajt mhux minnu naħliflek. Ejja, kommendatur, ma nistaħbewx wara subajna. Għandi xieda biżżejjed illi jsaħħu dan li qiegħed. Nerġa' ntennilek illi jien ħallini nispiċċa.
u ħallik mill-kliem żejjed. Kull marrit ngħidlek illi ġejna bżonn l-għajnuna tiegħek biex taddinna kelma għal-ġid mal-ġeneral Bonaparte. U jekk u minnu dak li tarfuli nitolbok li tuża l-mezzi kollha li għandek u tfittex tiltaqa' miegħu mill-lat tal-fis. Ma nafx naqbad inwieġbek. Minix beħsibni nissokta ngħid kelma oħra jien. Ejja, warrab il-maskra li għandek qudiem wuċċek u sarraħ li moħħi li dan li qed ngħid huwa kollu minnu. M'intix tifhem li ġejna bżonn l-għajnuna tiegħek. Qed inħoss li ser niġi mill-ħahu paltazza. La, xejn minn dan. Natik il-kelma tiegħi li xejn mu minnu dak li qiegħed taħseb. Anzi, bil-maqlub. Qed nodda bħala xarti til li wieħed mis-soġġiji tiegħi jinsab daqshekk qrib ta' Napoleon. Issa, ejja, x'se tuġibni, serraħ li rasi. Jekk u hekk mela nieħu l-kelma tiegħek Altezza. Iva, nistqar li jiena mitħla tal-ġeneral Bonaparte. Saf l-aħħar, Bozredon. Għajli, tħossok li għandek ħila toqrob lejn il-ġeneral u tfehmu il-qagħda illi ninsabu fiha. U jekk nistgħux naslu f'xi ftehim? Isa, Bozredon, weġibni, qed nistennik tweġibni bil-ħerqa kollha. Isa, tkellem. Iva, Altezza, Iva, għandi ħila. Mhux biss, imma mur qudiemu vuċċi minn quddiem. Saf l-aħħar. Tajjeb mela m'hawnx għalik, Kommendatur Bozredon. Isa, lesti ruħek għaliex aktar ma din il-laqgħa saħ malajr, aktar ikun jiswa ta' ġid għal Malta. Qed tifhimni? Iva, Altezza, nagħmel kif qed titlobni. Il-ħlas ta' dnub xi drabi f'din id-dinja inissel bħal eħna. Imma kbira kemm tkun kbira dik l-eħna, magħha dejjem ikollha memuża xewka rqieqa li tnigges il-kuxjenza. Meta l-kotra xelet għal-baħrin Griegi, George Barbara dabbar rasu u mar kutu lejn ħal-qormi fejn inġabar f'dar ommu. Sab il-ħuħ Anton mimli daqs balla għal dawk li rridu jkeċċu l-ordni minn Malta, u għalkemm u ma kienx importaħ mill-kavallieri, kompla jsaħħan u jħeġġeġ lill-Anton kontra dawk li kienu jżommu mal-Franċiżi. George, smajt ġaranna, Ma smajtx? Iva, smajt. Il-poplu qed jirvella. B'daqshekk? Se żommhom ħin? Il-poplu ilu jtellaw jinniżżel biex jagħmel xi waħda u fl-aħħar infaqa. Kif għandek il-ħila tibqa' bieret u ma tagħmel xejn, George? Xi tridni nagħmel hi? Xi tridni nagħmel? Noħodha mal-Franċiżi? Jien? Dawk nies tal-gwerra, Anton. Dawk għandhom demm ibaqbaq jiġri fihom biex jissiltu u jiġġieldu u joqtlu. Mara x'ġara issa. Għajtli, min se joħodha magħhom nies bħal dawn issa? Min? U l-ordni? L-ordni? U l-ordni u l-kavallieri se jsir minnhom? Ma nafx, Anton, ma nafx. Għalxejn tistaqsini għax ma nafx inwieġbek. Nies arrida bħal dawk
jaslu għal kollox. Jena li għatis kantani u kif l-ordni għadha lanqas biss tħarket biex tħarisna minn dan il-ħawċ illi ġie fuqna. Ta' bil-ħaq, sewa għattajt. Malta ila żmien miżewda b'xewwiexa, ikesksu kontra l-ordni u jimlew rjus in-nies bil-ħolm illi wedhom Napoleon. U l-ordni jekk jogħġbok kienu jafu bihom dawn it-tip ta' nies u lanqas biss ħarku subajhom iż-żgħir biex jaraw x'jagħmlu kontra tagħhom. Xejn! Ħanaraw x'ġej għalina. Issa dawn in-nies rridu ngħixu magħhom. U kif ngħidlek jien, dawn se jorbtu l-ankri hawnhekk u biex neħilsu minnhom xi ħadd ta' qawwa u b'saħħtu aktar minnhom irid ikun. Ta' bil-ħaq, sewa għattajt. U min jista' jkun dan, George? Min? L-Ingliżi, Anton. L-Ingliżi, it-tama tagħna. Fl-Ingliżi għandha tkun. Lem irridu nħarsu minn issa l-qudiem, Anton! Jina lejla sejjer sal-ispiżerija ta' Suslaw. Inti se tibqa' hawn, Antonio, ġej miegħi. Le, niġi miegħek. Fil-għaxija mbagħad, George mar maħuħ Anton fl-ispiżerija ta' Suslaw fejn sab il-ħbieb tas-soltu mixewlin fuq il-Franċiżi u fenda xi kelmtejn ukoll biex ikebbes u jħeġġeġ, imma fl-istess waqt kellu udneħ miftuħin biex jissemma u jitkixxef xi ħaġa illi tiswa lilu jew lil ħabibu Nelson, l-ammiral tal-flotta Angliża. Dik il-lejla laqa fl-ispiżerija tal-Ormi ġebdet fit-tul. Il-qniepen tal-Knisja kienu qegħdin idoqqu tal-imwiet meta l-ħbieb bdew ħerġin mill-ispiżerija. Kienet lejla ħiemda ta' Ġunju, meta sħana tas-sajf tibda tinħass, imma għalkemm ma kienx bard. Il-ħbieb ħarġu mlefelfin f'mantelli, praken jew staten, aktar biex jinsatru milli biex jilqaw il-ksieħ. Il-kappillan Dun Giuseppe Caruana, it-tabib Manuel Mikallef, Salvuċilja u l-ħbieb l-oħra tar-raħal telqu jaġlu lejn id-dar fil-waqt illi Sur Vicenz Borġ ta' Birkrikara, in-notar Zarb ta' Ħattart, Dun Mikil Xerri ta' Ħażebbuġ u oħrajn rikbu fil-kalessi jew fuq iż-żwiemel illi kellhom jistennewhom fil-msiraħ taħdejn l-ispiżerija. U saqu lejn pajjiżhom b'moħħhom jawden fuq il-ġrajiet taħda. Il-lejli tajjeb, Suslaw. Il-lejli tajjeb. Fittxu nġabru lejn darkom lejla. Iva, Suslaw, ħalli fidejna. Ek se nagħmlu. Huma u jifirqu l-pjazza ta' San Franġisk iltaqgħu mas-suldati tar-Ronda li kienu bil-qeda fuq it-tarax ta' Zuntir ta' dik il-Knisja. Is-surġent arafhom u staqsihom. Ara ta' Barbara, x'aħbarijiet għandna? Id-dinja mħawda wis, surġent. Wieġeb Anton. Smajti li l-Franċiżi bdew neżlin fuq ix-tuttana? Qal is-surġent. Dawk il-mnial, ħadd ma jilħaq magħhom sejjer. Qabeż jgħid wieħed mis-suldati. Ħadd le. Għaliex qed tgħidlek? Taħseb li hawn xi ħadd illi jistalihom? U mela mawx u kif hawn? Min? L-Ingliżi biss, isibulhom tarfhom dawk sejrin. Fenda George. Il-bambin jibatilna tajba. Żied ħoħ Anton. Isma' ħjar tinġabru tafux. Wissihom is-surġent. Tridux niġu waslukom sad-dar. Dal-lejl ma tafx ma' min tistgħu tiltaqgħu. Le, m'hemmx għalfejn. M'hemmx għalfejn titqanqlu, surġent. Naqfu nfendu għar-rasna tibżax ma' il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb għalikom ukoll. Qalu ż-żewġ ċaħwa u fil-waqt li selmu lis-suldati tar-Ronda issuktaw triqthom. Kif ħarġu mill-palazz, iż-żewġ ċaħwa għaddew minn quddiem il-palazz tal-Konti Manduka. U għalkemm kien daħal il-lejl sewwa, raw id-dawl fit-twieqi
u semaw tgedwit u mixi fis-swali. Wara l-imġieba tal-Konti Manduka, meta mara l-ibnu fid-dar ta' Sinjura Rosanna, dawk ta' Barbara baqgħu merfuqajn ma' ta' Manduka. George u Anton taw ħarsa minn taħt il-għajn lejn it-twieqi u kienu ser jibqgħu sejrin. Imma l-burdnar li kien quddiem il-bib tal-palazz jistenna ma' ġemp il-kales kellu l-sienu jiklu biex jgħid kelmtejn u malli lemaħ iż-żewġ żgħażagħ selmilhom u minn taħt l-sien bħal meta bniedem jitkellem bil-moħbi għalilhom. Il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb. Smajtuhom l-aħħar aħbarijiet. Aħbarijiet? U x'inhuma? Staqsa Anton. Il-Franċiżi bdew iniżlu n-nies fuq Malta. Il-Konti se jinġabar fl-imdina għax bħala wieħed mill-ġurati tal-poplu postu qalu iżda bejnietna aktarx biex iwarrab minn dan ir-raħal li juqrib wisq lejn il-port. Maġġel biex jidabbar rasu? Għal George ma setax stenna sa filgħodu. Żied Anton. Jekk il-Franċiżi marċjaw ma' seb, jidħlu fir-raħal u jaħtfu kull ma jsibu. Ħażin għalih min jeħel maras dawk l-afiret. Għal il-burdnar fil-waqt illi ħares madwaru donnu jistenna l-Franċiżi jaqbżu fuq għal arrieda, imbagħad kien sejjer jissokta jgħid xi ħaġa oħra. Imma dak il-ħin mill-palazz ħarġet għaddejja b'żewġ sarar u l-burdnar kellu jmur jiftħilha l-bwejba tal-kales. Ħanħallikom għax kif qed taraw inqala li x-xogħol. Il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb. George u Anton baqgħu neżlin ma' triq il-kbira li dak il-ħin kienet battala u sikta. Kultant kienu jgħaddu minn quddiem xi forn bil-bib miftuħ mnejn kienet ħirġa fwieħa ta' ħobb sħun. U l-furnar u l-ħabbieża kienu medijin il-ewtu, jaġnu u jaħbżu. Mill-bqija, il-bibin ta' djar kienu magħluqa u mbarrati bl-istanek. Imma binkejja ta' dik il-ħemda, iż-żewġ żgħażagħ ħassew illi mhux kulħadd kien rieqed. Lawn u lin raw id-dawl fir-rewieħa ta' twieqi jew tal-bibien. Semaw bħal ċaqli u tpaċpiċ ta' nies jiżru. Kultant xi tarbija kienet tinstema' tingħaj fil-orfa u xi kelb jimbaħ fuq il-bejt. Xi waqtiet kienet tinfetaħ xi tieqa u minna tixref ras imbażża donna tistenna tqum il-burraxka. Meta waslu quddiem l-armerija, iż-żewġ aħwa raw għatta soldati jitlajjaw ħdejn il-bib. Ma kellhom l-ebda kap magħhom u mill-bixra tagħhom ma kinux jidhru illi kellhom ħeġġa kbira għat-taqbit. Kienu ħallew l-azzarini tagħhom weqfin mal-ħajt u dendlu magħhom iċ-ċintorini ta' xwabel. Xi wħud kienu medijin jitkellmu bejniethom taħt l-ilsien. Oħrajn kienu mixħutin bil-qeda jonosu. Xi tnejn selmu lill-aħwa Barbara ma ħadd ma waqqafhom jew kellimhom. L-isfel mill-armerija kien hemm id-dar ta' Barbara. Meta waslu fil-qrib, Anton ġibet lil ħoħ fil-waqt illi qallu George, hemm żiemel marbut ma' ġenb il-bib tagħna. Żiemel. Jara, tajt minin Għala dal-ħin. Staqsa George imħasseb. Min jaf? Qal Anton. Min dera, min ġie, daħal ġewwa. Min jaf hux qiegħed jistenna lilna. Żied George bleħen maħtuf u mgerrex. Min ġie qajjem lill-ommi biex tiftaħlu. Iż-żewġ taħwa li kienu mexjin bil-lajma malli semmiet ommhom telqu bil-għaġla sabu l-bib imbexxaq u daħlu b'dewa kbira biex jaraw min kien wasal. Allum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu. Islim.
Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.